Il-Pancrex V4 hija mediċina essenzjali għal persuni li jbatu minn problemi akuti fil-frixa, kundizzjoni magħrufa bħala pankreatite. Din il-mediċina li għandha lan li tikkumpensa n-nuqqasijiet intestinali tal-pazjent illa għall-aħħar 3 ġimgħat out of stock fl-ispiżeriji tal-Gvern u lanqas qed tinstab fl-ispiżeriji privati. Mara li għandha raġel tagħha jbati minn pankreatite akuta esprimiet l-inkwiet tagħha ma' One News dwar l-effetti negattivi li qed jesperjenza ż-żewġa minħabba n-nuqqas ta' din il-mediċina. Daw għax hu għandu chronic pancreatitis. Iġifieri mingħajrhom id-digestive system ma jaħdimx sew, ġifieri diġà qed jerġa' juri s-sinjali. Din il-mara provat titlob għall-informazzjoni mill-Isptar Mater Dei dwar il-mediċina li żewġa u intitolat għaliha, iżda baqa' ħadd ma risponda t-telefonati tagħha. Jien l-ilment tiegħi huwa in-nuqqas tal-pilloli li hawn li bniedem jgħix bihom, anke jekk trid tmur tixxihom ma ssibhomx, u s-servizz ta' fuq it-telefon tal-Mater Dei laqas animal ma tismaw hekk, ikunu ħajwiġbu kumbat terġa' ta' engage sa' tejju nofs kważi 3 sigħat. Matul il-jum ta' 3 One News ipprova jagħmel kuntatt mal-Isptar Mater Dei dwar in-nuqqas tal-mediċina li għandhom bżonn il-persuni li jbagħtu minn problemi fil-frixa, iżda wkoll baqa' ħadd ma rrisponda t-telefonati tagħna.